F'pajjiżna teżisti dedikazzjoni kbira lejn l-isport, dedikazzjoni mill-atleti Maltin u Awċin, mill-coaches, l-amministraturi, kif ukoll l-organizzazzjoni sportivi. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel fil-kumpless tal-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq fejn intlaqa mill-President tal-ESA Joe Carwana-Karen. Bernard Grech seta' jsegwi mill-qrib it-taħriġ ta' wieħed mit-tliet timijiet nazzjonali taż-żgħażagħ tal-water polo u anke tkellem mal-coach Anthony Farrugia kif ukoll uħud mill-plejers preżenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar l-impenn u d-determinazzjoni daqskemm is-serjetà matul it-taħriġ u faħħar ukoll ir-riżultati ta' suċċess li qed joħorġu mill-Iskola Nazzjonali tal-Isport li kienet inaugurata fl-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista, partikolarment bil-bilanċ adattat bejn it-taħriġ fl-isport u l-istudju akademiku. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista qed jipprepara proposti biex din l-iskola tissaħħaħ aktar anke għal dawk li għandhom sfidi akademiċi. Aħna qegħdin nippreparaw biex naraw anke kif nistgħu nsaħħuha, anke l-Iskola Nazzjonali tal-Isport għandna ideat ta' kif nistgħu nwessaw l-utilità tagħha f'diversi modi. Diġà għandna pjan illi qegħdin naħdmu fuqu, ovvjament id-dettalji se nkunu qegħdin ngħiduhom, però rrid ngħidilkom illi żgur li rridu naraw li l-Iskola Nazzjonali tal-Isport tagħti opportunità anke dawk illi akademikament mhux bil-fors għandhom l-istess ħiliet. Għaliex ma rridux illi għax inti jkollok challenges akademiċi ma jirnexxilekx imbagħad tmur għal pass professjonali sportiv. Min-naħa tiegħu Joe Carwana-Karen qal li l-Istat irid jara li l-edukazzjoni sportiva ma taqafx sa 15 jew 16-il sena, iżda dawn iż-żgħażagħ ikomplu jiġu segwiti fis-snin ta' wara wkoll. Anke l-plejers li tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista appellaw għal aktar rieda u impenn politiku f'investiment għall-edukazzjoni sportiva f'perjodu li fih l-isportivi qed jinsistu li dan mhuwiex sempliċiment hobby bil-Partit Nazzjonalista kommess li jeleva l-isport għall-Ministeru. Matul iż-żjara Bernard Grech iltaqa' wkoll mas-Segretarju Ġenerali tal-ESA Rita Zoppardi li tenniet l-importanza li l-kompetizzjonijiet ikomplu mill-aktar fis possibbli għax hu biss grazzi għal dan li jitla l-livell tal-plejers tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lill-ESA, lill-Kunsill Malti għall-Isport u lil dawk involuti għan-nom tal-poplu kollu għall-impenn u l-ħidma tagħhom bris iż-żgħażagħ tagħna. Dan fil-preżenza wkoll tal-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Isport Marku Tajjar. Irrid ningrazzjakom xi ħaġa għan-nom tal-poplu Malti Awċi, però wkoll għan-nom taż-żgħażagħ tagħna għaliex iż-żgħażagħ tagħna jridu dawk il-mentors, dawk il-persuni illi qegħdin hemmhekk jinsistu jaħdmu għalihom, jippreparaw, jorganizzaw. Proset tassew u grazzi. Iż-żjara ntemmet bi preżentazzjoni minn Joe Carwana-Karen lil kap tal-Partit Nazzjonalista.